Matul is-sena li għaddiet kien hemm 2445 persuna b'diżabilità li rċivew servizz ta' ħidma soċjali mill-Aġenzija Support. Ir-rapport ta' ħidma mill-Aġenzija juri kif dan il-perjodu 552 persuna gawdew minn servizzi ta' matul il-jum, 332 oħrajn irċivew servizzi miċ-ċentru Sonjatanti taqsima ħajja indipendenti u 407 nataw servizzi mill-Access to Communication and Technology Unit. Madan fl-istess ħin inħarġu 2735 dokument tal-Blue Badge. Aktar minn 2.6 miljun euro ingħataw f'assistenza lil persuni b'diżabilità permezz tal-iskemi Direct Payment, Independent Community Living u Personal Assistance Fund. Dan fil-waqt li aktar minn 761,000 euro ingħataw taħt l-iskema Empowerment Scheme li ma' skema approvat 1310 applikazzjonijiet matul l-istess perjodu. Is-sena 2022 rat ukoll diversi inizjattivi ġodda mill-Aġenzija Support fosthom biex aktar persuni b'diżabilità jidħlu f'impjieg, għajnuna l-qraba ta' persuni b'diżabilità u ftuħ ta' community hubs, it-trasferiment tas-servizz tal-Blue Badge mill-Kummissjoni għad-drittijiet ta' persuni b'diżabilità għall-Aġenzija, ftuħ ta' faċilitajiet residenzjali, xiri ta' vettura Drive from Wheelchair u firmar ta' diversi Memorandum of Understandings jew ftehim soċjali oħrajn. Dawn iċ-ċifri ħarġu minn rapport ta' ħidma preżentat mill-kap tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna u l-Ministru għall-Inklużjoni l-Organizzazzjonijiet Volontarji u d-Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli. Il-Ministru ddeskrivit ir-rapport bħala rappreżentazzjoni pożittiva li tirrikonoxxi l-isforzi kontinwi ta' ristrutturar intern tal-entità. Minnaħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support enfasizza wkoll dwar il-ħidma kontinwa biex l-entità governattiva tkompli tiżviluppa dejjem aktar programmi u inizjattivi ta' livell għoli fil-mixja lejn l-implementazzjoni tal-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità, speċjalment b'aċċenn lejn għajxin indipendenti.